You're broken down and tired of living life on a merry-go-round. Daqs snin ilu, ħadd ma kien joħlom li Ben se jkun qed jiġri u jilgħab il-futbol bħal kull tifel u tifla oħra. Hekk kif ftit ġranet wara li twieled, it-tobba fżaw lill-ġenituri li t-tifel għandu toqba f'qalbu li kienet tfisser ħajja jew mewt. Kienet vista ta' rutina biex jingħata vaċċin meta infermiera li kienet qed tinvista lit-tarbija innotat li l-affarijiet ma jidhru xejn sbieħ. Kien minn hemmhekk li t-tifel ġie riferut għand professur fejn afża lill-ġenituri li l-qalb kienet qed tħabbat b'mod irregolari. Net News tkellem magħhom Ben, Ilenia, fejn spjegatilna iktar dwar dak li għaddew minnu. Għana marru weekly jew monthly, għal-ewwel monthly mbagħad weekly kif beda isu jikber ftit biex joħdulu l-oxygen. U dejjem kien ikun 99, 100, 90. U tabib kien jgħidilna speċi suppost 30 taf kif imma l-għadu tajjeb li ma jistax ikun għax toqba kbira li kellu d-difetti. Imma l-oxygen jgħid tajjeb speċi ma kienx jifhem ma l-namma la jgħadsew qed jieħu nifs tajjeb, inħalluh jieħxin. U mbagħad eżatt fi frar fit-triq konna tlajna Mona Great Ormond, Londra, u kien ġie operat fis-6 ta' frar, fis-6. L-operazzjoni ħadet iktar minn 4 sigħat fuq tifel li kellu biss 8 xhur. 4 sigħat taqtih il-qalb fej wara l-qraba kellhom jistennew 4 ijiem sħaħ bis-swit it-tifel mimli apparat mediku sakemm qam mill-operazzjoni. Minn din kien ċeqgħa tagħna li jkun fl-isport u hekk ġifieri. Ferħanin ħafna, imma ovvjament taf tkun taf minn xi xadda. Okej, ġieli qas nemnu, għajdu possibbli, wan ġest kiber ħafna. U totifa possibbli li jiġri jisu muxu għaxa grazzja tal-Alla. Għadda minn dik imma jisu raġel żgħar għalina. Iżda minn dan iż-żmien xejn sabiħ ma jistax jonqos li ħarġet xi ħaġa sabiħa hekk kif staqsejna lil Ben x'jixtieq isir la jikber. Tabib. Għalfejn? Biex nopera l-nies u nagħti kasu. Minkejja li Ben għad għandu biss 6 snin, xorta waħda japprezza dak kollu li jagħmlu miegħu il-ġenituri tiegħu. Il-mam il-papa. Għax jgħodu jalmuni, ikalmuni, jilabu miegħi u jgħodu jieħdu pjaċir miegħi. Ben tgħaddi messaġġ li daw kollha li bħalissa għaddejjin minn żmien diffiċli bħalma għaddew huma. Għandek taqta' qalbek inkun tiżar, għaddejna minn dik, ma nafx kif għaddejna minnha, ma grazzi tal-Alla bit-talb temmen u jnaxxielek.